F'artiklu pubblikat mis-sit elettroniku observer.com, John R. Schindler, espert dwar is-sigurtà u l-ispjunaġġ, jgħid li mhux kumbinazzjoni li l-Professur Joseph Mifsud, il-Malti fiċ-ċentru ta' kontroversja dwar l-involviment tiegħu fil-kampanja elettorali Amerikana huwa midħla tar-Russja u Kremlin. Dan hekk kif pajjiżna qed jattira numru ta' persuni Russi li qed jixtru ċittadinanza Maltija. Schindler jagħti ħarsa lejn l-involviment ta' Mifsud mal-Gvern Russu u l-mod kif irnexxielu jinvolvi lis-servizz sigriet Russu fil-kampanja presidenzjali ta' Donald Trump. Il-ġurnalista jispjega lil Joseph Mifsud bħala l-persuna ideali biex iservi kemm ta' aġent biex jaħtar l-ispiji imma wkoll ixerret il-propaganda tal-Gvern Russu. Il-Professur Joseph Mifsud fl-aħħar ġimgħat sar impossibbli li ssir taf fejn qiegħed. Bl-analista jgħid li l-awtoritajiet Amerikani għandhom jaġlu biex ikellmuh qabel ma jsibuh ir-Russi. Jidher li xogħol il-Professur Mifsud kien kruċjali biex informazzjoni sensittiva dwar Hillary Clinton tispiċċa f'idejn ir-Russi bl-iskop li tagħmilha ħsara u b'hekk ikun aktar faċli għal Donald Trump biex isir President tal-Istati Uniti. Allegazzjonijiet li l-Istati Uniti qiegħda tinvestiga.